L-isport kien iċ-ċentru tal-laqgħa tal-Kabinett fil-Padiljun f'Taqali it-tnejn fejn fost oħrajn il-Prim Ministru Robert Abela ta' dettalji ta' x'investimenti qed isiru madwar il-pajjiż fil-qasam sportiv. Ewlenin fost dawn hemm ix-xogħlijiet kollha brabta mal-lob tal-pajjiżi żgħar li Malta se tilqa' fl-2023. Dr. Abela fakkar kif f'April li għadda stess il-Gvern ħabbar investiment massiġġ ta' 5 miljun euro illi se jsir kollu kemmu fl-atleti illi se jirrappreżentawna. Atleti li fi kliem il-Prim Ministru għandu jkollhom miri għolja għal waqt il-lob. Nidħlu għalihom biex niksbu l-aqwa riżultati fl-istorja. Biex nilqgħu il-lob x'qegħdin nagħmlu? Qed ninvestu fil-faċilitajiet bħat-trek tal-Marsa, il-pixxini fis-Sajrin sul Kottonera u faċilitajiet ġodda jew aħjar għal sport ieħor bħal basketball, squash u ġinnastika. Iżda għall-ewwel darba wkoll qegħdin ninvestu bla preċedent fl-iżvilupp tal-atleti infushom. 5 miljun euro għall-iżvilupp tal-atleti elit. Il-Prim Ministru żied jispjega wkoll li triq il-qudiem għall-qasam f'Malta għandha tkun illi iż-żgħażagħ ikollhom iċ-ċans jinbtu karriera professjonali fl-isport jekk jixtiequ. Ifisser li rridu nagħtu aċċess, jiġifieri għall-isport, bl-aktar mod mifrux. Fil-komunitajiet, fl-iskejjel u kull fejn possibbli. Iżda, bl-istess mod, irridu li t-tfal tagħna jaspiraw li jkunu sportivi ta' karriera. Li jaraw li f'pajjiżhom jistgħu jgħixu ħajja ta' sport professjonali li jimmiraw li jilħqu l-quċċata f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Tul il-laqgħa tal-Kabinett kien hemm preżenti rappreżentanti ta' bosta qdiet sportivi madwar Malta u Għawdex li pparteċipaw fid-dialogu mal-Gvern dwar il-futur tal-qasam. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Futbol Bjorn Vassallo laqa il-mod kif il-Gvern qed jippjana l-investiment tiegħu fl-isport. Naħseb illi dak kollu qed isir fl-isport Malti llum qed isir b'aktar ħsieb u b'aktar pjan. U meta allura implementat u jiġi mkejjel għandu jħallilna valur ta' ritorn soċjali biex mhux biss iferraħ id-dilettanti u l-isportivi Maltin u kulħadd jaf kemm pajjiżna aħna affissati fl-isport fil-livelli kollha differenti iżda wkoll jagħtina sens ta' kburija nazzjonali jaqqadna flimkien. Hawn tkellem ukoll Kevin Buttigieg mill-Unjoni Maltija għar-Rugby li qal kif grazzi għad-dialogu mal-Gvern u ma' Sport Malta dan l-isport ukoll qed jiżdiedulu l-opportunitajiet. We've managed to pick up some new sponsorships because now we actually have the facilities and we're going to march forward. So much so that I've thrown us in the fire because there's a charity organization called the Legends of Rugby. And on March 3rd to March 6th, so I threw you in the fire as well, Clifton, this group of legends will be coming to Malta to host charity events, and they will also play our national team.